Din Kristina Sammut. Il-mara li s-sibt li għadda inqatlet b'żewġ tiri fiż-żebbieħ. Kristina kienet ilha tirrapporta li ħajjitha kienet fil-periklu. Kieku ħadu passi kif kellhom jieħdu ma kienx jiġri hekk. Kieku għata ħajja iva. Kristina ħallit warajha lil binta ta' 16 sena, Karisja. Il-Karisja, Kristina rabbieta waħedha. Kollox jagħmlet għalija. U nkabritni u batijiet ħafna. U dejjem xtaqtni minn kollox għamlet biex tarani l-ewwel. Anka kienet baqati ħafna. Ma dejjem anka kienet tqgħod bil-ġuħi biex titmalili. Minn kollox kienet tagħmel. U issa bdejt nikber u ngħidilha kollox u tgħidli. Biss kollox kienet għalija. Diffiċli ħafna. Kristina kienet persuna li ma taqtax qalba. Minkejja li ħajjitha kienet diffiċli, mix-xejn irnexxielha tibni negozju. Jien niftakar jiena kont indija l-flus għax bir-relief kienet. U bdiet minn hemm u tant jurik il-gazz, x'gazz kellha dit-tifla li baqgħet miexja. U waslet sa fejn waslet. Kienet taħdem ta' ħafna kienet taħdem. Kristina kienet baqala ħafna proġetti f'moħħha. L-iskop ewlieni tagħha kien li tkompli tgħin lil binta tistudja. Għax dejjem l-antija li kien nilħaq tabiba. Għand li issa nibqa' naħdem jien għalik għand li ma tagħtix każ, għand li laqqas jekk inkun bil-ġuħiena. Għand li ibqa'. U ngħidilha li qatt tarani u ħadkun proud bija ħafna. Kristina kienet qed tippjana li dan il-miliet ikun wieħed speċjali għaliha u għall-familja tagħha. Traħqet ġotenna regali ħasra. Li taħseb għal kulħadd. Ġimagħtejn ilu ġiet u bdejna narmaw il-Christmas tree u għadlu biex ħanarmaw, għandna xejn biex ħanarmaw. U morna nixtru xtrat li minn kollox il-Christmas tree naħseb l-isbaħ Christmas tree li qatt għamilna. Iżda dan il-miliet għal Kristina ma kellux ikun. Ma baqax iktar Christmas għalija. Spend all your time waiting for that second chance. That would make it okay. There's always some reason to feel not good enough. qiegħda titlob għat-tifla għalija għall-ħut, il-familja, għal-raġel, għal-miżżiera, għal-kulħadd. Għalhekk aħna llum ninsabu festa, forsi intkom tgħidu din miġnuna qed tgħid festa. Iva. Għax il-festi ta' din id-dinja Kristina għaddew żifqarieħ, imma l-festa fejn qiegħda Kristina hemm fuq hija l-ħajja ta' dejjem, Kristin ħadejx dejjem. Kristina L-aħbar ta' qtil ta' omma Karisja ħaditha minn fuq l-internet. Mill-internet sarit naf jien mill-Malta Right Now. Ma stajx noħodha li nara l-fan tal-mami miftuħ hekk u morna l-isptar għallu li għadha għaddejja u jint nitlob u għal xejn. L-aħħar 10 minuti għall-nista naraw l-aħħar 10 minuti u ma reġgħet ġidni lura fara tlabtu l-mulej u tlabtu ħafna. Bla kliem, bla dmuħ għasba għalix nikbi aktar. Ma rix nemmen. Ma nara ġurnata waħda.
Vera kulħadd jgħidlek kuraġġ, ma l-unika persuna li rrid hija l-mami u mhux ġejja.